Għalkemm il-quddiesa hija esperjenza divina, hija l-azzjoni ta' Alla fil-ħajja tal-bniedem, imma tinvolvi l-bniedem sħiħ, tinvolvi l-bniedem sħiħ bħala persuna u tinvolvi l-bniedem sħiħ anke fis-soċjetà li huwa jgħix, il-komunità tiegħu, il-familja tiegħu. U allura il-quddiesa hija magħmula minn elementi li jużaw il-bnedmin, li jinvolvu l-bnedmin, imma li jdaħħluhom fil-qalba tal-misteru ta' Alla. Waħda mill-affarijiet li tajjeb li wieħed jaħseb fuqha hija din, il-quddiesa ma tibdix propju meta s-saċerdot joħroġ mis-sagristija u jersaq lejn l-artal. Imma meta aħna nkunu d-dar u l-bniedem jisma' l-voċi ta' Alla ssejjaħlu biex jingħaqad miegħu, jagħti każ tal-bżonn li Alla jqanqal fil-bniedem għalih u l-bniedem iwieġeb għaliha, il-proċessjoni lejn il-quddiesa tkun diġà bdiet. Għalhekk familji sħaħ li jmorru quddiesa flimkien, individwi, kulħadd bl-istorja tiegħu fuq spallejh, kulħadd bl-isfond tiegħu b'dak kollu li jkun għaddej minnu. Iżda meta il-ġemgħa tinġabar flimkien fil-Knisja, ikun hemm ħin li fih kulħadd ikun qiegħed jipprepara ruħu. Is-saċerdot fis-sagristija flimkien ma' dawk li se jgħinuh biex iqaddes biex jgħix din l-esperjenza divina f'isem il-Knisja, ikun qiegħed ukoll jipprepara ruħu billi jilbes l-ilbies liturġiku, iħejji l-kodba, iħejji l-offerti, iħejji dak kollu li hu meħtieġ biex kemm jista' jkun il-quddiesa mill-bidu sal-aħħar ma tiqafx. Imbagħad għandna l-ewwel purċissjoni fil-quddiesa li hija l-purċissjoni ta' dħul. Is-saċerdot jipprepara l-inċens meta jkun se jintuża. L-inċens li simbolikament jurina li t-talb tagħna kif jgħidilna anke l-ktieb tal-Apokalissi jitla permezz tal-Anġlu Qaddis ta' Alla mingħand il-bniedem minn fuq l-artal ta' Alla fost il-bnedmin quddiem il-preżenza ta' Alla nnifsu. Għandna il-fwar tal-inċens huwa fwar li jfuh li jitla quddiem Alla bħalma jitla jfuh it-talb ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Mhux bil-forsi ikun ifuh għax talb sabiħ, imma ikun talb li jirrifletti l-esperjenza li aħna qegħdin ngħixu bħala bnedmin fil-Knisja, kemm bħala individwu, kemm bħala komunità nisranija, dejjem hija talba li titla' tfuh quddiem Alla. Il-fatt li l-bniedem juri l-bżonnijiet tiegħu lil Alla, ifaħħru, iqimu, jadurahu, jirringrazzjah, jitla' bħal talba tfuh quddiem Alla. Il-Knisja wkoll fil-liturġija tagħha tmexxi l-purċissjonijiet tagħha wara s-salib, is-salib li huwa s-sinjal tal-identità tagħna. Niftakru Ġesu fil-Vanġelu qalilna min irid ikun dixxiplu tiegħi jrid jerfa' is-salib tiegħu u jimxi warajja. Is-salib mhux bil-fors terfgħu fuq spallejk, imma is-salib li terfgħu u timxi warajh isu l-istandard tiegħek. U allura fil-purċissjonijiet tagħha l-Knisja kemm fil-Knisja u anke barra tuża l-kurċifiss b'ġew xemat jixelu miegħu biex turina li aħna din il-mixja maħniex nagħmluha waħedna jew nkella minn rajna f'direzzjoni li nistabbilixxu aħna, imma qegħdin nimxu wara Kristu imsallab. Kristu msallab li wassalna lejn dak il-post fil-Knisja fejn se jiġi ċċelebrat is-sagrifiċċju. Allura għandna il-post il-qaddis, l-artal mbagħad li fuqu jiġi kkunsmat is-sagrifiċċju fejn il-ħobs u l-inbit jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu, isir il-qaddis tal-qaddisin. Propju l-artal isir il-qaddis tal-qaddisin għaliex fuqu għall-kliem tal-qassis u għall-fidi tal-Knisja, il-ħobs u l-inbit li l-komunità nisranija tkun resqet biex jiġu offruti f'dan is-sagrifiċċju jinbidlu fil-ġisem u fid-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Knisja wkoll permezz tas-saċerdot tqim il-kurċifiss billi issellimlu u tqim ukoll l-artal li minnu nnifsu huwa simbolu ta' Kristu. Is-saċerdot iqim l-artal mhux biss billi jbusu, imma meta jintuża l-inċens idur miegħu u jinċensah. Fakruna ħafna fil-inċens li kien jinħaraq fuq l-artali fit-Testament il-Qadim. B'dan il-mod il-Knisja tintroduċina lejn dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa. Din l-esperjenza divina li Alla b'imħabba b'ġenerożità kbira jagħmel mal-bnedmin.